Bażikament dan is-survey sar bej 12 ta' frar u l-20 ta' frar li għadda bħala sample miġbur dak ta' 600 ruħ, ġifieri r-riżultati jistgħu jvarjaw +4% għal dawk ir-riżultati li għandna. Issa, meta wieħed allura jibda jħares lejn daw ir-riżultati, hemmhekk jara għal mistoqsija li nistaqsejnihom f'każ ta' elezzjoni ġenerali għada lil liema partit jivvutaw. Wieħed jara hemmhekk li għal Partit Laburista in-nies għalunna 46.6% u għal Partit Nazzjonalista għalunna 28.9%. Meta wieħed japplika il-multiple imputation technique, okay, ġifieri il-multiple imputation technique biex nifmu dawk li rrifjutaw li jwieġbu x'kienu jwieġbu li kieku jwieġbu, ħalli jkollna aktar stampa ġenerali ta' f'każ ta' elezzjoni dak li jiġri verament propja, hemmhekk jara li il-Partit Laburista f'każ ta' elezzjoni ġenerali għada kieku jġib 58.4%, ġifieri 3.4% aktar mill-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2017, mentri il-Partit Nazzjonalista iġib 40% kieku, ġifieri 3.7% inqas mill-aħħar elezzjoni ġenerali li għaddit, mentri partiti oħra iġibu 0.3% aktar. Meta n-nies saqsejnihom u mbagħad liema mexxej politiku l-aktar li jafdaw f'Malta, hemmhekk wieħed jara li il-persentaġġ għal Prim Ministru għal Joseph Muscat huwa 47.2%, mentri għal kap tal-Oppożizzjoni huwa dak ta' 22.9%. Ġifieri hemmhekk il-Prim Ministru għandu vantaġġ ta' 24.3% aktar. Mentri mbagħad meta saqsejnihom lin-nies li liema mexxej l-iktar li jaraw Prim Ministru f'Malta, hemmhekk egejn għandna riżultati li huma simili għall mistoqsija ta' qabel, fejn hemmhekk wieħed jara li għal Prim Ministru hemmhekk għandu vantaġġ, għandu il-persentaġġ ta' 47.5%, mentri l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija hemmhekk għandu 22.6%. Ġifieri hawnhekk wieħed jista' jerġa' jara mill-ġdid li l-iktar Prim Ministru li huwa fdat, l-iktar persuna li huwa fdat biex tkun Prim Ministru f'Malta huwa appuntu Joseph Muscat b'vantaġġ ta' 24.9%.